L-Aġenzija Nazzjonali għall-Arti Performattiva, in-NAPA, ingħatat uffiċjalment il-binja tal-eks ċentru tal-eżamijiet f'Santirmu fil-Belt li se tiġi riġenerata f'Ċentru Nazzjonali għall-Arti Performattiva bilan li joffri infrastruttura moderna għal ħolqien il-kollaborazzjoni u l-iżvilupp artistiku f'Malta. Il-ftehim ġie ffirmat mis-Segretarju Permanenti Ramon De Guara u l-Kap Eżekuttiv tan-NAPA Maestro Dominic Gallia fi preżenza tal-Ministru għall-Akkomodazzjoni u l-Artijiet Owen Bonnici u l-Ministru għall-Arti, il-Kultura u l-Wirt Nazzjonali Melkin Pola Ġuż Gallia. Il-proġett u maħsub biex jagħti ħajja ġdida lil binja storika filwaqt li jindirizza l-ħtiġijiet dejjem jikbru tas-settur tal-arti performattiva bi studios professjonali għal rehearsals, spazji għasfin, it-teatru u l-mużika fost oħrajn. Il-Ministru Bonnici ddeskriva l-inizjattiva bħala investiment strateġiku. Llum ktibna paġna importanti fl-istorja tal-arti performattiva. Hekk kif iċ-ċentru ta' Santirmu dak li qabel kienu jsiru l-eżamijiet fih ingħata lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Arti Performattiva biex il-qasam tal-arti performattiva issa għandu id-dar tiegħu fil-kapitali ta' pajjiżna fil-Belt Valletta. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ġuż Gallia qal l-investiment imur lil hinn minn sempliċi binja u jikkonstitwixxi impenn konkret lejn il-futur kulturali ta' pajjiżna. Il-fatt illum li n-NAPA għandha l-post tagħha turi rida sħiħa minn dan il-gvern sabiex inkomplu dejjem aktar ninvestu fil-qasam tal-kultura u l-arti. U fil-fatt illum in-NAPA għandha l-unur li għandha dan il-post li ħajkun qed jgħin aktar artisti sabiex fl-aħħar mill-aħħar dejjem ikomplu jilħqu l-milja tal-artistrija tagħhom. Min barra hekk, il-Kap Eżekuttiv tan-NAPA sostna dan il-pass jirrifletti vot ta' fiduċja fis-settur u se jsaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn il-professjonisti tal-arti. Waqt li l-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti, Luke Dalli, qal il-proġett u konformi mal-Istrateġija għall-Kultura 2030 u jindirizza waħda mill-akbar sfidi li ilu jiffaċċja is-settur.